Fl-okkażjoni tal-125 sena mill-miġġi tal-istatwa ta' San Ġużepp fir-Rabat, kien inawgurat ir-restawr tal-ark trijonfali li jintrama fit-toroq tar-Rabat fil-Festa ta' San Ġużepp. Adrian Zara, il-prokuratur tal-Festa Esterna ta' San Ġużepp fir-Rabat, spjega kif dan ir-restawr li ilhu għaddej 10 snin. Missirieta naħallewa fidejna u aħna rridu nħallu għal ta' warajna ħjar mill-isibnija. Bekk madwar 10 snin ilu tħallna f'dan l-impenn li ġie restawrat l-injam matul dawn l-aħħar 9 snin. L-ark kellu diversi ħsarat dan minħabba temp xitwi li fih issir il-Festa ta' San Ġużepp. Għalhekk kellu jiżarma fiżjed minn mitbiċċa biex ir-restawr isir b'reqqa kbira. Ix-xogħol tar-restawr tħalla f'idejn Charles Dimek. Total lost. Kien bis-susa mimxarrab. Ma taf inti meta jixxarrab u mbagħad jismen jerġa' jolgħob u jiċċaqlaq. Jiġi mkisser kważi. L-istorja ta' dan l-ark tmur lura għas-sena 1844, iżda fl-1858 saru alterazzjonijiet kbar biex ingħata id-dera tal-lum. L-istoriku Jeremy De Bono li jagħmel studju dwar l-ark trijonfali fil-Festi Maltin spjega kif tul is-snin mhux kollox kien wartu żgħar. Band laqat minn karozza u kellu jiġi restawrat. Imbagħad fil-1948 ġie restawrat fejn twessa għal daqs li qiegħed illum. Ħaġa unika f'dan l-ark hija li ż-żewġ faċċati tiegħu huma differenti ferm minn xulxin.